Żgur minix popolari daqs tiegħu Abram li smajtu fuqu il-bieraħ, imma jekk ngħidilkom li Mart inbidlet fi statwa tal-melħ għax ħarset lura, forsi tiġikom xi idea. L-istorja tiegħi bħal tal-ewwel patriarka issibuha fl-ewwel ktieb tal-Bibja, il-Ġenesi. Flimkien ma' tiegħi kelli x-xorti nidħol fl-art ta' Kanan li Alla kien wedu li tkun tiegħu biex fija jista' jibda jikber il-poplu il-magħżul. Il-familji tagħna tnejn kotru fil-ġid u fl-imrieħel, tant li minħabba n-numru dejjem jiżdied, spiss kienet tinqala xi ġlieda u r-rajja tagħna kienu jiġu fl-idej. Jew minnhom Abram qataħħa li jkun aħjar jekk triqatna jinfirdu u naqbdu rotot differenti biex kull familja tissetilja fl-art tagħha. Li tani dritt li nażel jien l-ewwel m'għandniex xi ngħidu, jiena mort tal-aħjar u għażilt l-art fertili li hemm mixmara Ġordan. Murejdli kemm inkwiet kelli nħabbat wiċċi miegħu minħabba l-ħażen tan-nies ta' Sodoma u Gomorra. Tant għamlu dnub f'għajnejn Alla li reġabat tnejn minn dawk it-tliet messaġġiera li kienu żaru lil tiegħi biex iħarbuna minn Sodoma. Imma fejn kont noqgħod għax kien ser jeqret il-belt b'xita ta' nar u kubrit. Barrani kellu jkun biex jeħlisni minn ħalq mewt żgura.